Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew inqimu l-Alla nixteħtu qudiemu għal kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna għaliex hu Alla tagħna. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti il-ħajja lilna. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek, kun inti l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax hi m'għandix tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidnali u Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej sejjaħ lill-Adam u staqsih, fejn int? U dak wieġeb, smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jien eri u nħbejt. U staqsih, min qallek li inti eri? Jaqgħu kilt mis-siġra li ordnajtlek ma tikolx minna? U wieġeb Adam, il-mara li inti tajtni għal miegħi hi tatni mis-siġra u jien kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet, is-serb għarraq bija u jiena kilt. U l-mulej qal lis-serb tal-li għamilt dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi għal żaqqek titkaxkar u trab tal-art tiekol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u nisilha. U jisħaqlek rasek u int tisħaqlu għarqubu. U lill-mara qalilha, inkattarlek sewwa l-uġigħ tiegħek ta' tqala u bl-uġigħ tilet it-tfal, lejn żewġek tiġbdek xewqtek u jaħkem fuqek hu. U lill-Adam qallu, talli inti smajt minn kelmet martek u kilt mis-siġra li ordnajtlek, ma tikolx minna u għedtlek, la tikolx minna, misħut l-art li minħabba fik, bit-taħbit tikol minna, il-jim kollha ta' ħajtek. Xewk u għalliq tnibbitlek u int tikol il-ħaxix selvaġġ.
bl-għaraq ta' ġbinek tiekol ħobżok sakemm terġa' lura lejn l-art. Għax minna int meħud, għax trapp int u trapp terġa' tmur. U Adam semma lil martu Eva għax hi kienet il-ħajjin kollha. U l-mulej għamel lil Adam u lil martu ħwejjeġ tal-ġild u libbishomlhom. U qal il-mulej Alla, ara, issa l-bniedem sar bħal wieħed minna, jara fit-tajjeb u l-ħażin. U issa x'ikun jekk imur imitt idejh u jieħu wkoll mis-siġra tal-ħajja u jibqa' ħaj għal dejjem. Għalhekk il-mulej Alla keċċih il-barra mill-ġinien tal-Eden biex jaħdem l-art li minna ttieħed. U ħareġ il-bniedem u qiegħed il-kerubin in-naħa tal-lvant tal-ġinien ta' Eden u s-sejf tan-nar iżjeġġ biex iħarsu t-triq għas-siġra tal-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tnislu l-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem int u Alla flimkien. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int treġġa l-bniedem lejn trapp u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma lik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl flimkien. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet filgħodu. Filgħodu jwarrat u l-ħaddar, fil-għaxija jitbil u jinxef flimkien. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Għalhekk għallimna noddu jimħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm seddum. Ħen għal qaddej tiegħek flimkien. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dawk il-jiem peress li reġgħet inġabret kotra kbira u ma kellhomx xi jieklu, Ġesu sejjaħ lid-dixxipli tiegħu qalilhom nitħassarhom lil dawn in-nies. Għax ġajilhom 103 ijiem u m'għandhom xejn xi jieklu. Jekk inħallihom imorru sajmin lejn djarhom, żgur iħosshom ħażin fit-triq għax xi wħud minnhom ġew mill-bogħod. Id-dixxipli tiegħu weġbuh u f'deżert bħal dan minn fejn jista' wieħed ixabba lil dawn id-nies kollha bil-ħobż. U staqsihom x'kemm għandkom ħobż? Qalulu 7. Imbagħad qal lin-nies kollha biex jinxteħtu bil-qeda fl-art. Ħas-7 ħobżiet ratt il-ħajr qasamhom u tom lid-dixxipli tiegħu biex inewluhom lin-nies u huma newluhomlhom. U kellhom ukoll xi ftit ħud żgħir. Berikhom u rid li jitnewlu dawn ukoll. U kielu u xebgħu u ġabru l-bċejjex li kien fadal 7 tiqfief. U kien hemm madwar l-4,000 ruħ. Imbagħad batu. U minnu fih tala fuq id-dajsa flimkien mad-dixxipli tiegħu u mar lejn l-inħawi ta' Dalmanuta. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Smajna fl-ewwel qari kif l-ewwel antenati tagħna preferew iwarbu r-rieda talla biex isegwu l-gideb u l-qerq tal-ħażin. Għax kien idoq iktar għal widdejhom. U dak il-ħin għajnejhom infetħu u rrealizzaw illi kienu għarwenin u staħbew minn Alla. Quddiem l-iżbal tagħhom bdew iweħħlu f'xulxin, ħadd ma rid jerfa' ir-responsabbiltà.
u kemm drabi naġixxu bl-istess mod anki aħna. Flok it-tajjeb, is-sewwa, is-sejħa talla għad-dritt, nażlu li niġħdu u nwarbu l-imħabba u s-sewwa talla. Għall-imħabba tal-flus, għall-akwist tal-ġid materjali. Nażlu li nissodisfaw il-ġibdiet, ix-xewqat u l-ambizzjonijiet tagħna. L-għaġġ tagħna għall-qlieħ u għall-interessi u nfittxu l-poter ħalli nakkwistaw dejjem iżjed. Kien għalhekk li l-ewwel ġenituri tagħna ħadu dik il-kundanna biex jerġgħu lura lejn l-art li minnha kienu ssawru. Bit-taħbit kellhom jaqilgħu l-għajxin tagħhom il-jiem kollha ta' ħajjithom. Dak li mbuttom kienet il-gburija, x-xewqa li jaħkmu id-dinja, li jaħkmu d-dinja, l-ambizzjoni li jikkontrollaw kollox. F'kelma waħda rridu jkunu daqs Alla. Olew biex jagħmlu dak li rridu huma, flok dak li rrid minnhom Alla. U flok olew spiċċaw biex ħadu tkaxkira. Min-naħa l-oħra mbagħad għandna s-silta tal-Vanġelu li joffri viżjoni aktar pożittiva, idur lejn is-sors tal-ħajja li tħares il-qudiem. In-nies li marru fid-deżert biex jisimgħu lil Ġesu kienu tant tajjinin bil-ġuħ li kieku Ġesu kellu jibgħathom żgur kienu ħosshom ħażin fit-triq. U għalhekk Ġesu provdilhom l-ikel biex imantnihom, biex ikunu jistgħu jirritornaw mhux lejn l-art, imma lejn djarhom u dan b'enerġija ġdida. Jekk fil-bidu Adam u Eva kielu l-ikel projbit u mietu, fil-Vanġelu naraw id-dixxendenti tagħhom jieklu l-ikel tas-sema u jibqgħu ħajjin. L-art mhijiex ħażina. Għall-kuntrarju mhux biss ipproduċiet il-materjal li minnu Alla sawwar ir-raġel u l-mara, imma provdit l-ikel ukoll illi bih Ġesu sostna l-ħajja ta' dawk in-nies. L-orjentazzjoni lejn il-ħajja jew il-mewt mhijiex xi ħaġa barra minnha, imma hija ġofina. Qiegħda fil-mod kif aħna nirreaġixxu għas-sejħa t'Alla, fil-mod kif naqsmu mal-oħrajn dak li Alla qasam magħna, mingħajr ebda ambizzjoni personali. Innutaw dettall żgħir, Ġesu temm magħhom għamel biċċa xogħol kbira, imma mbagħad jgħidlek imbagħad bagħthom lil dawk in-nies kollha. L-istorja tintemm hekk f'daqqa. Bagħthom lura tella fuq id-dajsa biex imur post ieħor. Ma qadx ifittex Ġesu il-proset, ma qadx ifittex il-proset tan-nies. Dak li mexxih kienet il-ħniena. Ma tmexxix mill-ambizzjoni bħalma ġara fl-ewwel każ li smajna fl-ewwel qari, jew mill-popolarità. L-ikbar ħlas u sodisfazzjon tiegħu kien li jara lill-oħrajn jerġgħu jiksbu is-saħħa. Kemm għandha x'tallimna dan il-ġest ta' Ġesu. Il-Mulej jgħin bil-grazzja tiegħu lil dawk kollha li jfittxuh b'qalb safja. Nerfgħu lejn it-talb tagħna waqt illi ngħidulu saħħaħna Mulej bil-ħobs qaddis tiegħek. Saħħaħna Mulej bil-ħobs qaddis tiegħek. Għall-Knisja biex tkun fid-dinja sagrament ta' salvazzjoni nitolbu. Saħħaħna Mulej bil-ħobs qaddis tiegħek. Għal dawk li jaħdmu għall-ġustizzja biex il-ġid tad-dinja jitqassam bejn kulħadd.
waqt nitolbu. Saħħaħna mulej bil-ħobs għaddis tiegħek. Għal-morda, għal dawk li jħossuhom għajjiena u għal kull min jitlef il-fiduċja fil-ħajja nitolbu. Saħħaħna mulej bil-ħobs għaddis tiegħek. Għalina li nieħdu sem spiss fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija nitolbu. Saħħaħna mulej bil-ħobs għaddis tiegħek. U Alla missier li bil-ġisem ta' Kristu ibnek inti għadek taqta' l-ġuħ ta' ħafna nies, iftaħ il-qalb tagħna l-bżonnijiet taħutna biex permezz tas-solidarjetà tagħna jarfu lilek Alla wieħed u veru u lill-ibnek Ġesu li inti batt u li miegħek jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa xieraq tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr u Alla fidilu missier ta' kull ħniena għaliex tajtna lill-ibnek Ġesu Kristu bħala l-mulej u l-feddej tagħna. U dejjem wera ħniena kbira ċkejknin u għall-foqra, għall-morda u għall-midinbin u dejjem kien qrib il-maħqurin u l-imġarbin bil-kliem u bl-emil ħabbar lid-dinja li jint missier li tieħu ħsieb u lidek kollha. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin kollha nfaħruk u nberkuk u nlisnu l-innu tal-glorja tiegħek waqt illi ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint u ta' min isebħek u Alla kollok imħabba għal-bnedmin li dejjem tiqaf magħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Imbirek ta' sew ibnek li jinsaf nofsna biex inġbarna mill-imħabba tiegħu u kif għamel mad-dixxipli tiegħu issa qiegħed ifissrilna l-Iskrittura u jaqsmilna l-ħobs. Nitolbu għalhekk missier kollok ħniena biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u tal-inbit biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li qabel ma bata tul il-lejl tal-aħħar ikla ħal ħobs birek qasam taħ li d-dixxipli tiegħu qal ħudu kullu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi radlek il-ħajr taħ li d-dixxipli qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistannewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk Missier Qaddis, aħna nagħmlu dan b'tifkira tibnek il-feddejtana li inti wassaltu għal passjoni u l-mewt fuq is-salib u għal glorja tal-qawmin għal-ħajja u qedtu fuq il-leminija tiegħek. Sakemm hu jerġa' jiġi jinħabbru l-emil ta' mħabtek, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-barka. Ħares biħnina lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek li fiha nuru s-sagrifiċċju tal-għajt ta' Kristu li ġie mogħti lilna u bil-qawwa tal-Ispirtu ta' mħabtek għodna issa u għal dejjem ta' dejjem fost il-membri ta' ibnek il-Aziz u bil-ġisem u d-dem sejrin nitqarbnu. Ġeddet mulej bid-dawl tal-Evanġelju l-Knisja li f'pajjiżna wettaq ir-rabta tal-għaqda bejn il-fidili u r-rajja tal-poplu tiegħek flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li jgħinu mal-isqifijiet kollha biex il-poplu tiegħek imġarrab bit-tilwim f'din id-dinja jiddi b'sinjal profetiku ta' għaqda u ftehim. Missier li tista' kollox, wettaq il-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek kollha. Ftakar mulej fħutna li marru qabilna bis-sinjal ta' Kristu tiegħek u fil-mejtin kollha. Li inti biss taf fil-fidi tagħhom, daħħalhom għall-lena tad-dija ta' wiċċek u fil-qawmin mill-imwiet tagħtihom il-milja tal-ħajja. Lilna wkoll tina li naslu għall-amara ta' dejjem wara li intemmu il-mixja tagħna f'din id-dinja biex ngħixu għal dejjem miegħek mal-Verġni Mqazza, Om ta' Alla Marija, mal-Arustaħa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri kollha tiegħek f'xirka waħda mal-Qaddisin infaħruk u nkabruk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba fil-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek iħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu laqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina l-paċi. U ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, inti ridna nieħdu sehem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu sidna. Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Araw bliema għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għall-proxmu.
u tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna u wieqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar is-Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek,
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid inti kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija l-mulejmijek imberk inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna li kisma talb tagħna, dak li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Fir-raba misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima, orina li inti jomna li kisma talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misterju nikkonsidraw, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja minni għal-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imberk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti jomma li kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj affrinna d-nubitna. Ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mmela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Warina wara dan it-turufnament li l-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għal-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa t-talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om l-iżjed safja. Itlob għalina. Om l-iżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina.
ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minna l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża dejjem Verġni Marija inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' fil-qawwa tal-infern l-xitan u l-ispirt il-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-fidi, arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-faraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.